Il-ġimgħa filgħodu komplet id-diskussjoni fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja li l-oppożizzjoni qed tressaq fil-konfront tal-Ministru Carm Mifsud Bonnici dwar it-tmexxija tal-oqsma tal-ġustizzja u l-intern. Spikka l-intervent tal-backbencher Nazzjonalista l-eks segretarju parlamentari Edwin Vassallo. Vassallo ħeġġeġ lil Carm Mifsud Bonnici biex jibqa' dej anki jekk il-mozzjoni tgħaddi. M'għandekx tqis din il-mozzjoni bħala xi ħaġa li lilek anke jekk tgħaddi għandha twaqfek mill-ħidma tiegħek. Għal Vassallo il-vot fuq il-mozzjoni tal-oppożizzjoni huwa vot ta' sfiduċja fil-konfront ta' Carm Mifsud Bonnici. Illum għandna vot ta' sfiduċja f'Ministru ieħor. Imbagħad żied li vot kontra Carm Mifsud Bonnici huwa vot kontra l-gvern. Vot kontra Ministru huwa vot kontra l-Gvern. Edwin Vassallo saħansitra qal li l-mozzjoni trid tkisser lil Carm Mifsud Bonnici u lill-familja tiegħu. Malli Edwin Vassallo temm id-diskors tiegħu, Lorenz Gonzi deri u jieħu bidejn Vassallo b'sinjal ta' approvazzjoni għal dak li qal. Għan-naħa tal-Gvern tkellem ukoll Tonio Fenek li qal li huwa gburi bil-ħidma ta' Carm Mifsud Bonnici. Illi m'għandix dubju għal Ministru Mifsud Bonnici personalment fissret ħafna li ma raqatx. Jason Azzopardi iddeskriva lil Carm Mifsud Bonnici b'dan il-mod. Ta' Ministru Biżel, ta' Ministru serju, ta' Ministru dixxiplinat u sod. Min-naħa tagħhom il-kelliema tal-oppożizzjoni komplew jelenkaw in-nuqqasijiet li jeżistu fit-tmexxija tal-ħabs u l-qorti. Id-deputat Laburista Silvio Parnis qal li rridu nagħtu d-dinjità lill-korp tal-Pulizija u aktar riżorsi fil-ġlieda kontra droga. Parnis appella lill-Gvern biex iġib fit-tmiem inkjesta li għaddejja dwar tarbija li twielet il-ħabs u lill-familja tagħha ma jafux sar minnha. Id-deputat Laburista Luciano Busuttil qal li l-korp tal-Pulizija bil-limitazzjonijiet li għandu qed jagħmel il-mirakli. Busuttil qal li fil-qrati Maltin problema ewlenija hija dewmien fil-kawżi u li hemm numru kbir ta' kawżi u ftit imħalfin.